L-impenn tal-gvern li jsaħħaħ il-kwalità tat-turisti li jiġu fostna kompla jħalli l-frott. Dan kif jannar li għadda ġiet irreġistrata l-akbar nefqa totali tat-turisti li żaruna, 178.9 miljun euro, bżieda sinifikanti ta' madwar 26% fuq sena qabel. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wrew kif it-turisti nefqu medja ta' kważi 130 euro kull lejl fl-ewwel xahar tas-sena, mal-20 euro iżjed minn jannar ta' sentejn ilu. Dakinhar l-infiq medju rreġistrat mit-turisti kien ta' 109 euro kull lejl. Il-medja telat għal 125 euro s-sena l-oħra. Dan ifisser li l-infiq medju kull lejl żdied b'mod sinifikanti, indikazzjoni li minn barra li żdiedu t-turisti, kull barran qed jonfoq ferm aktar fi żmien li jagħmel fostna. Dan kif jannar li għadda waħdu Malta laqat 21.4% iżjed turisti fuq jannar tal-2025 għal total ta' 235,772 vjaġġatur li flimkien qattaw total ta' iżjed minn 1,380,000 lejl f'postijiet ta' akkomodazzjoni waqt li vaganzja medja laħqet ftit inqas minn 6 ijiem. It-tkabbir fl-infiq turistiku jirrifletti preċiżament id-direzzjoni li ħall-Gvern fl-aħħar snin u kif qed jimmira l-futur inkluż bil-Viżjoni Malta 2050 biżjed importanza fuq il-kwalità mill-kwantità u livell aqwa f'settur li ħaddem eluf kbar ta' ħaddiema u jikkontribwixxi b'mod b'saħħtu fl-ekonomija.